għall-ispirazzjoni kontinwa tiegħu lil ġenerazzjonijiet sħaħ biex isawru l-istejjer tagħhom, l-unur għall-vjaġġ artistiku imurant Narsi Kalamatta. Fisem il-Kunsill Malti għall-Arti nilqakom għal din il-konverzazzjoni flimkien ma' Narsi Kalamatta, rebbieħ tal-unur għall-vjaġġ artistiku tal-edizzjoni ta' Premju għall-Arti tas-sena 2025. Kif int Nars l-ewwel? Alla jbierek, ferħan ħafna, għax qed niltaqa' miegħek wara ħafna żmien, u tnej din l-idea li tirbaħ xi ħaġa. Il-bniedem irida di il-recognition, speċjalment kif jgħidu bl-Ingliż minn dawk ta' madwarek, minn dawk tal-istess sena. Jekk jiġi xi ħadd jgħidlek kemm inti bravu inti bħala artist u ngħidlu thank you ta' tlopalija. Mek jgħidi li rejka lejja, nħossni mela ta' veru. Jienu Narsi morru lura għal żmien twililu meta għamilna 7 snin naħdmu flimkien fi żmien meta kien hemm kumpanija ta' teatru kien jisimha Politeatru, però ħa nipprova niddok daqsxejn qabel. Mid-diskursati li kellna mill-investigazzjoni li għamilt jien, inti missejt mal-palk l-ewwel darba f'opera. Kolla gwardja quanto monta ci soppiamo accompagnare trombette lance pronte pa. Għaddek tiftakara minn dak iż-żmien ġifieri? Iva. Il-Carmen ta' Bizet. Kemm kellek żmien? Kelli 6 snin. Kienet għadha kif tispiċċa l-gwerra u imbena it-teatru Radio City Opera House. All right? Li l-isem tiegħu għażlu missieri, is-Sur Johnny ta' Radio City. Li kien impreżarju. Li kien l-impreżarju. Jirnexxielek bħala ħsieb hekk, ġo fik, ġo qalbek. Għat li l-nifsek ma dak il-ħsieb u xkont tħoss bħala tifel u tiddiskrivih? Ma nistax nagħmel mod ieħor. Għax meta xjaħtu ħadd ma riedni, iltqajt ma' ħabib. Għalli għamlinna lecture ta' għattu fejħi. Għalli l-Università ta' Teleteta. Għaw Malta, ma konċ naf bija jien. Allura bdejt waqt il-lecture jien biex narru kif tapprezza l-opera, kif irċevejta jien l-ewwel darba l-opera. Tifhem? Meta bdejt fl-opera jien, in-nies kienu jiftakru qabel il-gwerra, Teatru Real. Bravo Ċirillu, għalhekk jgħidulu hekk. U mesaħ fil-ġlek. Da Ċirillu kien is-surmas tal-Lavallett. All right? U n-nies, meta kienu jmorru l-ground, jaraw l-parti ta' futbol, ikantaw l-opri kienu. Għax dik kienet il-mużika ta' dak iż-żmien, u jien irħaqt it-tarf tagħha di. Kienet kultura sħiħa l-opra, ġifieri. Il-Maltin kienu jafu l-opra. Stajt minn dak iż-żminijiet bikrin li di triq irid insegwi jien u il-fatt li missierek kien impreżarju. Influenzatek xi naqra biex tibqa' f'din it-triq? Influenzatni għax aħna konna 3 subien twillidna fi 3 snin, all right? Jiena kont l-imqareb. Għadek. Allura kienet tgħidlu il-mami aħna twillidna gżira, allura l-mami ngħidula għax kien hemm ħafna baħrin hemm insomma. U jillu għed li maħriġ ismar. U jien tajlu il-fustani għodu miegħek tal-li li xaw. Għax jisfratta li t-nej l-oħra. Għarrijin l-aktar wieħed li mort il-teatru. It-tlieta tlajna fuq il-palk. Sa tagħmel la tikber? Ma tafx sa tagħmel la tikber. Imma missieri kien jara li għandi talent. U kien joħodni per eżempju meta ma jidħlux tfal fil-varjetà, għax kun hemm xi ħadd zaqqu barra, kien ikun hemm xi number
tifel u tifla jkantaw u kien joħodni jerfani ara kemm kont żgħir biex nara minn ġorħ ġieġa tal-bieb nara xem fuq il-palk. Id-dakra toħodha. Tifhem, ma jkollokx moħħ biżżejjed biex sa tagħmilha tikber. Id-dadi kien joħodna nhar ta' Sibt naraw changing of the guard. Il-main guard, il-belt quddiem il-palazz u tara l-Irish Fusiliers jagħmlu change of the guard ma l-Scottish Fusiliers biċċiri mella. Xi trid issir la tikber wieħed minn daw. U ta' 17-il sena dħalt part-time fl-army jien. U għażluni ħan immonta fuq il-main guard. Laqwa ġurnata ta' ħajti sa dakinhar. Tifhem li Ovvjament mal-militar Ingliż, le? Militar Ingliż. Part-time fl-army, però mhux biss imbagħad u kont ukoll taħdem il-bank. Kif kienu jaħdmu dawn flimkien? Qed ngħidlek waqt li kont il-bank kont ukoll Boy Scout jiena. Ukoll. Għadni ma tħallx fl-army. Okay. Ta' 16-il sena. U qed nieħdu ġurament, I promise to do my duty to God and the Queen. U jiena għandu tajdux the Queen. My country. Right? Vol diri politikament kont diġà sensittiv. U t-seksek l-oħra minn taħ. Ħalli aħna nkunu indipendenti. Ta' 16 sena tkun għadek tifel żgħir. Fil-diskursati tagħna x'imkien mhux issa ta' ġifieri qabel fis-snin li għaddew x'ismu dejjem kont tgħidli li kellek faxxinu u kont kalamita għal fatt li dan ix-xogħol kollu li kont qed tagħmel il-bank fl-army fuq il-palk kien hemm attrazzjoni kbira lejn il-fatt li kont tħoss li għandek il-kapaċità li tmexxi u li tispira n-nies. Minn dejjem ħassejta di. N-nies li ma jafunix peress li jien waqqa kollox għaċ-ċajt u dejjem niklawnja jien dejjem ċajta waqqaħħa fuqi biex jaħdu xalihom l-oħrajn. Ma jafux the flip side tiegħi. Kemm jibnidem ta' disċiplina inti taf. Nafsew. Ben tajjeb. Imma jiena dejjem irrid immexxi ta' 16-il sena more teacher. Tifhem, more teacher ħażabbar. Tant konna għadna lura għaw Malta, l-Amerikani kienu jibbatonna il-ġobon, il-trab tal-ħalib, speċi ta' karità, care, kienu jgħidulhom, care packets. Għax ma kienu jieklu l-Maltin, konna għedin fqar, all right? 55 qed ngħid jien. All right? Allura jiena dik xi ħaġa li milli għandi santik, sa naqsam miegħek. Jien dejjem ngħidilkom l-istudenti tiegħi, mara meta jtik it-talent, Alla, tagħmlux fl-investa. All right? U timli sew u tpoġġi bil-qeda fuqha ħadd tiġi daqsxejn ola mill-oħrajn. Le, li tik Alla aqsmu mal-oħrajn u kulħadd jitla terġa'. Xaġa li dejjem impressjonat li inti dejjem imxejt b'din il-filosofija għax dejjem nafek tagħti u tagħti aktar milli saqsuk in-nies. Ġifieri kont toħod li rasi ħafna drabi imma dik il-verità narsi ħajtik u ħajtik ħafna aktar milli trid. Però taħseb li jista' jkun li hawn xi nies jew kien hemm xi nies li di kienu jinterpretawha bħala attitudni invażiva jew aggressiva u ġejt fl-inkwiet minħabba fiha? Inkwiet le, imma kien hemm nies illi ma ġobtomx, illi dejjaqthom għax taf x'għamilha u bikkija. Jien kif sam bikkik, noħroġlok id-dmuħ, imma min ikun iġib ruħu ta' primadonna,
Mbagħad nistax tikkorreġih quddiem l-oħrajn. Ara minn mhux kapaċi jieħu kritika. U inti għadt li qabel minti tajda ċara, hekk ma ngħidlekx ċara m'iniex ngħinek, tifhem. Ovvjament kienu żminijiet differenti, dak li konna nifhmu bil-korrettezza politika dak iż-żmien ma tantx kien jeżisti. Għandek ħsibijiet fuq il-korrettezza politika illum il-ġurnata? Xi sfortuna. Aħna l-kummedjanti ma nistgħu ndaħqu b'xejn. Tifhem, jien għamilt 4 snin stand-up floor show. Okay? U di fin-natura tal-bniedem li dejjem idaħħaq. B'dak l-isfortunat. Tifhem għax inti tieħu pjaċir meta tara xi ħadd jiżloq fuq l-qoxra tal-banana u titħaq. Għaliex qed titħaq? Għax ir-relief li tħoss inti li ma ġrax lilek ġrat lilu. Mela il-humor huwa traċedja għal min taqa' fuqu. All right? U huwa taddaħ għal min ħelisa. Ara biex sandaħu. Ara nwaqqaħħa fuqi. Nitkellem fuq imnieħri, u tifhem. Aħna konna free li aktar ma naraw difetti immorru hemm. Tifhem. Ok, tħallna fil-fond ta' konverzazzjoni li m'għandix dubju ħatibqa' għaddejja għal snin sħaħ u sakemm l-arti performattiva tibqa' għaddejja. Però rrid immur lura għalik li ddeskrivejt ruħek bħala kummedjant. Minn dejjem kont kummedjant, din l-arti tiegħek li irid tidħol l-umorizmu dejjem. Mindu kont tifel żgħir l-iskola jien, dik jgħidilna l-ewwel bank tridu toqgħodu biex tiffoka fuq it-teacher u titgħallem iżjed. Jien dejjem l-ewwel bank. U t-teacher l-ICUM kien ikollu platform, all right, bil-wieqfa ara li mhux jarani, ħares minn fuq dari. U jien nikkommedja u kulħadd jitħaq u da ma jafx biex. Tifhem. U l-issir popolari għax qed iddaħħaq kienet tħallasni wisq lili. Tifhem kif jien nexxieli. Survival skill għaliex u għaliex tiddiskrivha bħala kienet tħallasni. Il-popolarità u dik li n-nies iħobbuk. Tifhem, n-nies ma jibżawx minnek. Le, inti twaqqa ċajta fuqek innifsek. Tifhem, ħmerijiet għadni nagħmilhom sal-lum qed iltaqa' ma' tfal iż-żgħar. Ara jikot nagħmilhom fil-klassi daw, kulħadd għax kontra l-liġi li titħaq u għadha. U t-teacher ma jistax jinduna mleġejjin daw. Għadni kif rajtek tagħmel il-mossi u fakkartni fi żmien meta konna nagħmlu il-mima flimkien li ovvjament inti kont il-pionir tagħha hawnhekk u kont ispirat minn Marcel Marceau. Le, speċifikament minnu bħala artist. Għaliex il-mima? Ma naf bl-ebda artist kurrenti hawn Malta jien li jagħmel il-mima jew xi darba għadda żmien għall-mima. Tifhem, anki jiena stess għaliex għandi nkun speċjalista tal-mima meta jien nista' nitkellem. Imma Marcel Marceau irfina l-mima u ġaba livell klassiku illi jirrakkonta storja sħiħa bl-emozzjonijiet iżjed minn karattru wieħed u jagħmilhom kollha hu, all right? Minar kostumi, minar props, kollox jimmaġina illi u qed jixrob u taraħ nieżel ix-xorb. Għamel dilli my language kien jgħidilha. U qed tifhem. Imma seta' jdur id-dinja biha għax m'hemmx l-Italjani ma jifmoħx bil-Franċiż għax kien bil-Franċiż. Jiena rajtu l-Amerika, l-ewwel darba li rajtu Londra. U tant affaxxinatni li mort backstage jien kont naħdem Barclays Bank, tifhem. Kont qiegħed on holiday.
mort għatlu ħudni miegħek. Għalli I'm too tired, thank you, għalli speak to my manager. Raġa għatli, don't you work? Għattila jien jgħat Bank Ingliż, kienet xi ħaġa kbira għaw Malta. Għatli, and you want to do this? Għatli, you'll be hungry all your life, all right? Umbat rajtu l-Amerika u ħabib tijaj Amerikan kien ħabib tijaw u renġanna biex nġibuħ Malta, ġibni hostess. All right? U rġajt kellimtu meta kien Malta. Tifhem, u dejjem nixtieq nagħmel xi ħaġa. U għamilt one-man show 90 minutes, 20 minuta intervall. All right? Najt 7 stejjer, għamilta Teatru Manuel, għamilta il-German Workers Union, theater, għatma saret di minn ebda Malti ieħor. Jien li ħdimt il-mima tiegħek xi ħaġa nista' naċċerta illi l-isforz fiżiku li tittamel u kif tkun litteralment imbażwar wara sessjoni mima mhix l-istess ħaġa bħal meta tkun qed tagħmel xena Għandek xedja. fuq il-palk. Isma' ma jistgħux jimmaġinaw il-ġinnastika li jrid jagħmel artist tal-mima. Fisika ħafna. Kemm tot snin illum? 86. 86. Jekk inti missejt mal-palk tal-opera meta kellek 6 snin, illum għandek 86, nagħmel il-kalkoli malaj, 80 sena. 80 sena tara it-teatru jevolvi f'Malta. Tista' tmiss u tiddefinixxi mumenti partikolari matul dawn it-80 sena fejn l-espressjoni li ħanuża mhux rajt Malta tinbidel, rajt it-teatru jinbidel. Rajt it-teatru jinbidel. Biżejjed ngħidlek, fit-62 missieri kien ġab hawn Malta surmas tal-orkestra jiddiriġi l-opera u dak kellu kumpanija nazzjonali tal-opera taljana u kien jibda minn Milan, jinżel Ruma, jinżel il-pajjiżi kollha Sqallija u jiġi Malta. Jiġu Malta u jagħmlu 8 opri f'xahar. 8 opri ta' veru li nafuhom. Puccini u Verdi, all right? Illum il-ġurnata biex namlu opera waħda aħna. Tifhem, mhix faċli. Qed nagħmlu standard għoli ħafna, speċjalment fil-musicals. U l-pantomima Maltija qed issir ukoll. Dik tradizzjoni ħallew dawn huma tragwardi għalik li speċi jinnaf qed nagħmlu affarijiet tal-livelli jinnaf iżjed sofistikati li bħal pantomima jinnaf li kienet xi ħaġa tradizzjonalment Ingliża assorbejni aħna u għamilniha Maltija wkoll. Għax anki meta nagħmluha bl-Ingliż aħna nagħmluha verżjoni tagħna. Ekku. Imma nikkupjaw ħafna mill-Ingliż. U jien dejjem nisħa għamluha bil-Malti, u fl-aħħar bdiet issir bil-Malti. Ora jien għamilt 2 bil-Malti, pantomima. Mela ħa nipprova ndawwar il-mistoqsija għal xi ħaġa perspettiva differenti. Fejn taraħ sejjer it-teatru Malti jew fejn tixtieq jmur? Bħal kull attività umana, all right, hemm iċ-ċirku. Jola, jinżel, imut u jerġa' jibda. Bħalissa tagħmel il-biljett bit-25 u mhix diffiċli biex timla teatru 3 darbiet. Hawn min jimla 5 darbiet, 8 darbiet. Da jfisser li n-nies issa edukaw ruhom illi teatru mhux tal-middle class, il-kultura minn dejjem kienet tal-elit. Issa għandhom ix-xorti illi qed jaqalgħu biżjed flus in-nies li jistgħu mmorru u tagħmel x'tagħmel teatru, qed jagħmlu teatru mort teatru Ġovilla Sant'Antonio hemmhekk u tgħaddi minn kamra l-oħra ġennati daw. Tant tagħmluha drabi
daw li kisru r-records kollha. Ġennati Min huma dan fis-sens nies li qed tajjeb imorru proġetta jaraw da? biex inkunu politikalment korretti. Le, inti jekk ma tkunx meġnun ma tagħmlux da xogħol. Jekk tkun normali, inti tmur tagħmel xogħol sura ta' nies. Tifhem? Mhux di l-insecurity li għandna aħna, ma tafx meta se jsejħulek u meta se jsejħulek ma tafx kif se jilqgħu in-nies. Nars qed noqorbu lejn l-aħħar. U kif għadd ovvjament qas tarf ma missejna ta' dak li hu Narsi Kalamatta. Imma ejja niġu għallum, 86 sena. Għadek qed tikteb tippubblika lettur fil-Università tat-Terzetta, tagħmel il-proġetti wkoll fil-komunità. Min fejn tiġi dil-ispinta dil-grinta u dal-bżonn li tkun attivek? Et ngħidu bħala ġifieri xi ħaġa tajba. Inti trid tagħmel mill-ftit li għandek tapplikaħ biex tgħin il-ħadd ieħor. Jekk alla ta' is-saħħa timbotta karozza, all right? Tox timbotta karozza tiegħek biss. Ejn il-ħadd ieħor. U meta xi ħadd jgħidlek għamel li pjaċir għod li attent għal-kelb biex ma joħroġx, inti hu pjaċir tgħinu da, għax anki jekk ma jgħidlekx thank you, tħossok kara. Hemm ħtieġa li neżisti jiena. Allura di mhix enerġija, di ħtieġa ħanaqdi il-dak li qed jitlobni naqdih. Nisimgħu ġiex minuti. Għax l-imħabba ġib l-imħabba lura. Qed fakkarni hemm da sens tar rigal qisu u rigal reċiproku fil-filosofija tagħha li il-kelma rigal qed naqsmu aħna. Qed naqsmu, all right? Inti għandek biċ-ċankwiet tiftaħ qalbek ma' xi ħadd. M'hemmx għalfej naqbad pakket flus jien. Intik minuta u noqgħod nisimak. U nkun qed inħobbok hekk. Jien inħobb il-ħajja li kien għalija il-ġurnata fiha 30 siegħa aħjar. Hekk, I am a giver, biex qed ngħid I am a giver, dan natura tiegħi, mistax nagħmel mod ieħor. Aħna kellna ħafna konverzazzjonijiet matul is-snin, imma dejjem irnexxielek tissorprendini b'xi ħaġa. Ma kontx naf li Narsi Kalamatta għandu l-kapaċità li jpoġġi l-minuta u joqgħod jismani. Xi darba nipprova u naraw jirnexxilek. Jiddispjaċini, rrid niftaħ qalbi ma' xi ħadd u nirringrazzjak dalli qed tismani. Ejja naslu għall-aħħar tal-vjaġġ tagħna il għaliex. L-unur li ħadd inti huwa l-unur għall-vjaġġ artistiku. X'ifisser dan għalik jew għamillek differenza? Bdejt biha peer recognition. Da onur ma nistax ma naħux pjaċir bih. Għaliex? Għax da mhux tew li xi ħadd għax m'hemmx tagħmel m'hemmx ħadd ieħor, da tewli minnu kapaċi daqsi. Min jagħmel l-istess ħaġa li nagħmel jien. Tifhem? L-għarfien. Intkom qed tarfuni li veru jien artist. Kif jien artist jiena? Għamilt direzzjoni tal-park ta' 20 klassiku. Nibdew mir-Ruman, Plautus, all right? Shakespeare, Lope de Vega, Dario Fo, Luigi Pirandello, Eugene O'Neill, big names, Ibsen, big names, all right? Kull darba li għamilt direzzjoni, id-diżanjajt il-park jien. Kull darba li għamilt direzzjoni, jiena għamilt xi partiċella żgħira tħalt it-totalità tagħha qed nagħmilha di jien. Meta għamilt Enrico Quarto,
Diriġejta u għamilt il-parti prinċipali 600 lines. Min jgħidilkom Narsi ma jiftakarx il-lines. Dejjem nikwotalhom Enrico Quarto. U għamilt il-kertin kon fl-aħħar oriġinali ħafna jitfaċċaw mal-park kollu. U nitfaċċa jiena u il-għalix jispiċċa li da joqtol il-ċaħat bizball. Right? Mela issa rrid nilagħba tal-miġnun għal-kumplament ta' ħajti u tinżer grada qudiemu. Ħanwaqfek imma, għax inti qed tmur lura. U jiena il-mistoqsija kienet intenzjonata li Narsi għandu 86 sena u rridu nkun naf se jagħmel Narsi fis-86 sena li ġejjin. Fis-86 sena li ġejjin jien għandi ħolma waħda. Darba kont se nsifer mort naħdem il-Ġermanja, kont nagħllem l-Ingliż il-Ġermanja jien u kont inkun waħdi ħafna ġo motel. U kien hemm wieħed li ma jemminx da. U għatlu, isma' sa nibda nikteb jiena. X'nagħmel nikteb dik l-istorja li rrakkontajtlek jiena u l-films ta' Hollywood, jew nagħmel il-ħajja ta' Ġesu kif nirrakkonta jien. Qatt jaħsibha da ma jemminx. Għalli l-ħajja ta' Ġesu għamel. U ktibta 1352 pages, handwritten pages. Domt 5 snin biex ktibta. Issa ħolma tiegħi di qabel immut jien irrid nagħmel 13 l-episodju fuq it-television nirrakkonta l-Vanġelu għal Amej. U għalhekk Narsi Kalamatta ingħata il-premju għall-unur għall-vjaġġ artistiku għaliex il-vjaġġ artistiku ta' Narsi Kalamatta għad irid ikompli. Narsi, grazzi tal-ħin tiegħek, grazzi lill-Kunsill Malti għall-Arti tal-opportunità biex ikonna dil-konverzazzjoni, grazzi għall-Teatru tal-Konferenzi ta' Dar il-Mediterran li selfuna il-post biex ikonna dil-konverzazzjoni. Grazzi l-daw kollha li missew miegħek u b'xi mod u li inti missejt magħhom li b'xi mod ispirajthom. Ħudu ħsieb l-anzjani. Ma nafx għalax ngħidulhom anzjani, ħuti x-xjuħ. Qed iħossuhom daqsxejn abbandonati. God bless you.